Melvik Zammit iselmilkom. Meta ħabtet fuq il-bib tagħna, il-pandemija fakritna kemm il-ħidma tagħna b'risq il-ġustizzja soċjali ma tistax tieqaf. Hija ħidma kontinwa u mifruxa mal-irkejn kollha tal-politika u tal-ħidma professjonali, dik volontarja u anke komunitarja. Hekk kif bdiet tinferex u tattakka il-marda u rietna ixquq fix-xibka soċjali, id-diżlivelli fil-kwalità tal-ħajja tan-nies u n-nuqqasijiet illi individwi u familji iġarbu wara il-ħitan ta' djarhom. Miegħi il-professur Carmel Burch, kap ta' dipartiment fiħdan il-Fakultà tal-Edukazzjoni. Prof Burch, il-pandemija laqtet l-tfal kollha. Iżda żgur laqtet l-aktar lil dawk it-tfal li huma soċjalment, ekonomikament u anke kulturalment svantaġġjati u x'aktarx b'dipendenza għolja fuq l-iskola l-akkwist ta' dawk il-ħiliet skolastiċi li nqisu bħala bażiċi għad komplija tal-vjaġġ edukattiv tul il-ħajja. Għajni nifhem dawn il-feriti, però mhux biss nagħtu stampa, nagħtu wiċċ il dawn il-feriti, fuq kollox kif dawn ser jiddawew. Ekku, l-ewwel nett irrid ngħid kif diġà insinwajt inti li dawn il-feriti ma twildux mal-pandemija, ma twildux mela sentejlu, ma huma feriti li kienu magħna. Allura li għamlet il-pandemija kienet propju li ġabitna wiċċ imwiċċ ma' dawn il-feriti, tiskanta kemm tiltaqa' ma' nies u jgħidulek kemm kienu sorpriżi b'ċertu sfidi li qatt ma ħasbu dwarhom, li qatt ma rawhom. Issa nispjegaw x'inhu ma' dawn il-feriti, ġifieri il-pandemija li rrid ngħid hawnhekk huwa propju li kabret l-arfien li dawn l-isfidi jeżistu u li mhumiex sempliċement mhux vera battibek akademiku ma' realtajiet konkreti li numru ta' nies jgħixuhom. Però il-pandemija sfortunatament ġabet xi ħaġa oħra magħha, mhux biss jiġifieri ikkonfermat dawn il-sfidi, dawn il-ġrieħi, dawn il-feriti, ma sfortunatament kien hemm sitwazzjonijiet fejn il-pandemija sintendi komplet għarqithom. U kif għadt tant tajjeb inti, minkejja li l-pandemija ġiet għal kulħadd, minkejja li nistgħu ngħidu li laqtet lil kulħadd ma laqtitx lil kulħadd l-istess. Allura mhux korrett meta ngħidu li aħna il-koll mhux vera salpajna fl-istess oxra tal-baħar. Għax kien hemm min salpa fregatina diġà bit-toqob, imma kien hemm ukoll min salpa fi cruise liner fil-maltemp. Ġifieri din importanti li ngħiduha. U li naħseb li il-pandemija ikkonfermata. U allura altru għandek tfal privileġġjati bħal tfal tiegħi, fejn inti għandek ovvjament l-ommhom u missierhom għadhom magħhom, fejn għandek familja li hija stabbli, fejn għandek familja li għandha kapital kulturali qawwi, fejn għandek familja b'ekonomija tajba fil-familja tagħha, fejn għandek allura ovvjament aċċess għat-teknoloġija, aċċess għall-internet, aċċess għal ġenituri li jistgħu jgħinuk meta ġejt f'diffikultajiet, jistgħu jgħinuk ukoll f'dak li għandu x'aqsam ma' diffikultajiet anke fl-użu tat-teknoloġija. Hemmhekk ovvjament il-pandemija ġiet, setat ħarbtet il daw it-tfal, imma ċertament min kellu ġenituri bħal maħna aħna ċertu privileġġi, allura ovvjament id-daqqa ma kienx daqshekk kbira. Apparti minn hekk kellek ġenituri bħali li setgħu jibqgħu id-dar għax ix-xogħol tagħhom jippermettulhom li jużaw it-teknoloġija għax-xogħol tagħhom. U allura hemmhekk għandek preżenza kontinwa tal-ġenituri għal kontrarju ta' ġenituri li x-xogħol tagħhom ma permettilhomx li jibqgħu id-dar u allura ovvjament kien hemm ħafna sitwazzjonijiet fejn it-tfal kienu weħidhom mingħajr għajnuna, sitwazzjoni ukoll fejn it-tfal xtaqu l-għajnuna, il-ġenituri kienu hemmhekk, imma l-ġenituri m'għandhomx il-kapital ngħidulu kulturali li jinkludu l-edukazzjoni fejn setgħu jgħinu. U laqqas kellhom l-ekonomija biex jgħinu. Allura ħarġet fil-beraħ u kien hemm għajnuna tajjeb f'dan ir-rigward ukoll ħarġet fil-beraħ id-qasma diġitali li teżisti fil-pajjiż fejn meta faqqet il-pandemija kellha numru ta' tfal li m'għandhomx aċċess għal computer, m'għandhomx aċċess għall-internet, jew inkella għandhom aċċess uniku
familja ta' 3-4 li jridu wkoll jużaw il-computer fl-istess ħin. Mela dawn huma indikazzjonijiet ċari konkreti li l-pandemija ġiet, kixfet id-differenzi soċjali, kixfet id-differenzi ekonomiċi, u ovvjament mhux biss kixfet imma komplet qarqet is-sitwazzjoni. B'tali mod li kellna tfal li sfortunatament waqgħu lura fil-ħajja skolastika tagħhom, kellna tfal li intilfu letteralment mir-radar, tajjeb mhux biss soċjali u ekonomiku ma anke mir-radar tas-sistema edukattiva. Fil-bidu tal-pandemija mill-ewwel bdejt ngħid u iż-żmien tani raġun kemm mill-lat ta' riċerka kif ukoll ovvjament mill-lat ta' aneddoti u esperjenza. Li kellna tfal li sfortunatament mhux biss marru lura imma jista' jagħti il-każ li jekk ma jkunx hemm interventi serji daw it-tfal jaqgħu lura għal omorhom. U allura tiġi l-mistoqsija tiegħek mod naturali x'jista' jsir u x'veru biex nirkupraw ġenerazzjoni li jekk ma noqogħdux attenti parti minna se tintilef mill-lat dejjem skolastiku. Imma għadhom mitlufin mir-radar, għadhom barra mir-radar. Iva tagħna tfal sfortunatament għadhom mhumiex maqbudin. Tajjeb u allura ovvjament dawn huma it-tfal li se joħorġu mis-sistema edukattiva mingħajr il-ħiliet bażiċi mhix aħbar ġdida għas-sistema edukattiva tagħna, inti taf għax intervistajtni qabel, konna nitkellmu dwar din il-pjaga ta' investiment qawwi fl-edukazzjoni imma r-riżultati mhumiex tajbin daqskemm wieħed jistenna fil-livell ta' investiment li nagħmlu fil-pajjiż fl-edukazzjoni, mela ċertament se jkollhom dawn ovvjament se jkunu l-early school leavers ta' għada, dawn ovvjament se jkunu x'aktarx il-ħaddiema prekarji ta' għada. U allura mingħajr intervent serju f'waqtu u b'saħħtu hekk se jiġri. Mhux qed jiġri mhux qed imorru skola bħalissa, mhumiex jattendu, qed imorru ma mhux tilfu il-pass. Mela, ovvjament inti li titlef sentejn huma sentej wisq twal fil-ħajja skolastika ta' tifel jew tifla, ġifieri mhux lakemm taqbad u tajt ħanirkupra dak it-tfal tilfu f'dan il-perjodu u nafu li fi żmien il-pandemija kellna min intilef mir-radar. Kellna ovvjament stejjer ta' tfal li ovvjament suppost din flink u ġver mal-komplement tal-klassi u dawn ma ssibhomx. Issaqsi għalihom u tibda tisma' stejjer bħal baqgħu reqdin pereżempju, ma qamux għal-lezzjonijiet. Daw it-tip ta' stejjer smajnihom u persuna li hija bħal involuta sew fis-sistema edukattiva tismagħhom mod regolari. Jekk wieħed iħares lejn l-assentejiżmu riċenti u kien hemm ovvjament mistoqsija parlamentari dwar l-assentejiżmu, wieħed mill-ewwel jinduna li ir-rata ta' assentejiżmu l-aktar fl-iskejl tal-Istat, allura aktar mill-iskejjel tal-Knisja Kattolika jew l-iskejjel indipendenti hija fil-livell li mhuwiex aċċettabbli. Ġifieri l-assentejiżmu għadu tajjeb pjaga kbira propju fis-sistema edukattiva tagħna. Però biex nwieġeb iktar long term għal din il-mistoqsija kbira, għaliex il-mistoqsija kbira hija x'se nagħmlu bħala pajjiż biex inwaqfu din l-emorroġija u x'vera ta' tfal li joħorġu minn sistema edukattiva wara 11 sena u fuqhom mingħajr il-ħiliet bażiċi. U hawnhekk ovvjament għandna ħidma fuq mill-inqas 3 dimensjonijiet. Għandek id-dimensjoni tal-familja nafu fiċ-ċert li dak li huma gaps biex ngħidu hekk, tajjeb differenzi fil-suċċess akademiku ta' tfal parti minnu attribwit propju u korrelatat biex ngħidu hekk marbut allura mal-isfond soċjo-ekonomiku tal-familja. U allura trid issir ħidma għalenija bejn il-partijiet kollha, bejn il-ministeri kollha, bejn is-servizzi kollha biex mill-ħajja bikrija ta' tfal, it-tfal isibu ruhom kemm jista' jkun f'ekoloġija tal-familja li mhux biss tajjeb tirrendi soċjalment imma wkoll tkun ekoloġija pro-edukattiva li kemm jista' jkun ngħinu allura din il-familja partikolari biex l-iżvantaġġi ma jkomplux joktru mill-bidunet propju tal-ħajja ta' tfal. Ġifieri jrid isir xogħol għalenija organiku mhux frammentat fil-familji. Però l-familja din jgħixu f'ekoloġiji ikbar. U
u hawnhekk ovvjament se ndaħlu il-komunità li fiha il-familja qiegħda tgħix. U allura għandna sitwazzjoni ġeografika fejn ċertu komunitajiet tajjeb għandhom bżonn imminenti ta' riġenerazzjoni. Għax it-tfal ma jħarsux biss ux vera lejn ħutom u lejn il-ġenituri tagħhom, imma jħarsu lejn sħabhom, lejn ix-xelluk, lejn il-lemin il-fuq u l-isfel propju fil-kuntest iktar wiesa tagħhom. U jekk ovvjament f'dan il-neighborhood, f'dan l-inħawi, mhux se jaraw eżempji, modelli pro-edukattivi, allura ovvjament huwa faċli ħafna li dak li jkun jirrassenja ruħu u jaċċetta s-sitwazzjoni pjuttost soċjalment, ekonomikament u kulturalment f'ira tiegħu jew tagħha. Però dak mhuwiex biżżejjed, irridu nsaqsu mistoqsijiet importanti ħafna x'qed jiġri mod ġenerali fis-sistema edukattiva tagħna. It-tfal qed isibu l-għajnuna li tixir ilhom u ta' livell meta jriduha, x'ħin iriduha u mod bikri meta jkunu ovvjament feta tenera li ovvjament tista' taħdem ħafna magħhom. Qegħdin niżguraw li l-għallima kollha fil-klassijiet kollha, fl-inħawi kollha ta' Malta huma ta' kwalità li jridu jkunu hemm li ħerqana biex jgħalmu u li letteralment jagħmlu minn kollox biex it-tfal huma min huma jieħdu dak li huwa bid-dritt tagħhom, is-servizzi professjonali li jgħinu l-tfal u li jgħinu l-għallima biex jindirizzaw il-bżonnijiet li mhumiex neċessarjament edukattivi ta' tfal, huma ta' kwalità qegħdin hemm għal kulħadd, qegħdin hemm fil-pront is-servizz jasal meta tfal verament għandhom bżonnhom. L-esperjenza kurrikulari li qegħdin nofrulhom hija ta' kwalità qed tilħaq lil kulħadd, il-politika inklusiva tagħna verament qed tilħaq il kulħadd u dawn huma mistoqsijiet kbar u li ngħid u ħankompli ninsisti issa li qegħdin fid-dell u x'vera ta' elezzjoni li wasalna fi stat bħala pajjiż li l-pajjiż jeħtieġ li jieqaf u bis-serjetà jirrifletti fejn qiegħed u ovvjament fejn irid imur. U jirrifletti mhux madwar il-mejda u unjien u politiċi, imma jirrifletti fuq livell pubbliku. Hemm bżonn diskussjoni pubblika, onesta, ċara, b'analiżi ċara ta' fejn qegħdin u fejn iridu mmorru. Riċerka diġà għandna, però nerġa' nibqa' nagħmel l-istess appell. Il-bżonn mela li d-deċiżjonijiet li nieħdu fil-qasam edukattiv ikunu deċiżjonijiet mibnijin fuq l-evidenza. Allura l-importanza ċentrali tar-riċerka fil-mixja il-qudiem lejn sistema edukattiva li tkun tassew inklusiva li tilħaq lil kulħadd li tagħti aċċess bis-serjetà lit-tfal kollha. Prof Borx, ma nistgħux nitkellmu fuq soċjetà ġusta jekk m'għandniex edukazzjoni ġusta? Appuntu. L-edukazzjoni ovvjament kif taf inti għandha r-rwol importanti f'kull soċjetà, mhix il-bidu u tmiem ta' kollox, l-inġustizzji ħafna drabi ma jibdewx u jintemmu fis-sistema edukattiva u allura ovvjament it-tfal tagħna, l-familji tagħna tajjeb ibatu minn inġustizzji li huma mill-lin tajjeb mill-iskola. Allura l-iskola biex dik li ngħidula il-panasseja ġifieri s-soluzzjoni ta' kollox, imma ċertament hija strument importanti u x'vera għal soċjetà ġustja għal ġustizzja soċjali u alla fini għal demokrazija għaliex meta inti għandek u x'vera dislivelli pjuttost notevoli dak li għandu x'jaqsam għall-aċċess għall-edukazzjoni għandek ukoll kultura demokratika li qiegħda issofri. Għaliex biex ikollok aċċess u parteċipazzjoni sħiħa fid-demokrazija jrid ikollok ħiliet li tġibhom mill-proċess edukattiv biex inti verament tipparteċipa fid-demokrazija u ovvjament m'għandniex xi ngħidu fil-ekonomija tal-pajjiż. Ġifieri mingħajr ma niddramatizza tajjeb ngħid li fil-waqt li l-edukazzjoni għandha l-limiti tagħha, tajjeb irid ikun hemm politika oħra fiskali, ekonomika, soċjali, kulturali li flimkien u x'vera jgħinu f'dan l-aċċess, però ċertament li l-edukazzjoni hija strument importanti għall-liberazzjoni, għall-emanċipazzjoni. Professor Carmel Borx, nirringrazzjak tal-li kont miegħi għal din l-intervista.
bħal dejjem hemmhekk riflessjonijiet interessanti anke dwar is-sistema edukattiva f'pajjiżna aħna żgur li jkollna opportunità li nerġgħu nitkellmu miegħek anke biex nagħmlu awtopsja wkoll ta' sitwazzjoni fi żmien li ġej biex naraw jekk kienx hemm titjib f'dan ir-rigward. Dak kien kollox minn tiegħi mill-Fiżammit, isemmilkom.